Malta rnexxielha tikseb riżultati importanti u konkreti fil-ftehim politiku dwar il-Liġi Ewropea tal-Klima. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika wara li l-Ministru Mirjam Dalli ħadet sehem f'negozjati f'laqgħa fi Brussell. Din il-liġi tistabbilixxi triq tal-Unjoni Ewropea lejn l-2040, inkluż il-mira li fuq livell Ewropew it-tniġġis jonqos b'90% biex din tiġi wkoll riflessa fil-mir individwali ta' kull stat membru. Il-Ministru qalet li grazzi għal dawn in-negozjati ġew rikonoxxuti u riflessi r-realtajiet ta' gżejjer żgħar bħal Malta li għalihom hu pass kruċjali għax jagħti valur lil progress li sar anke fis-setturi tal-enerġija għalkemm baqa' ħafna sfidi. Għalina importanti li nħarsu lejn it-tnaqqis li qegħdin nagħmlu fit-tniġġis bħala pajjiż b'mod globali ħalli nkunu nistgħu nibqgħu mixjin fid-direzzjoni li qbadna. Dik li innaqsu kemm jista' jkun l-emissjonijiet ħalli l-ekonomija tagħna tkun waħda li ma tniġġis. Tenniet li fil-ftehim hemm il-ħtieġa ta' flessibilità fil-mod kif jitkejlu jitqasmu tnaqqis fl-emissjonijiet bejn setturi differenti kif ukoll l-inklużjoni ta' impact assessments individwali għal kull stat membru biex il-miri jkunu ġusti u proporzjonati għas-sitwazzjoni ta' kull pajjiż. Dan il-ftehim jirrifletti wkoll il-pożizzjoni li ħadet Malta permezz tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Kunsill Ewropew fl-aħħar ġimgħat li sostna li biex jintlaħqu l-miri m'hemmx bżonn li jintefgħu aktar piżijiet fuq il-familji u negozji. Din il-liġi tal-klima u l-kontribut stabilit fil-livell nazzjonali kienu preżentati bħala pakkett bitħejjija għal COP30 li matulu il-mexxejja dinjija se jiddiskutu il-futur tal-politika klimatika.